Il-Parlament Malti ivvota favur l-emendi fil-liġi tal-IVF biex persuni li sal-lum kienu mċaħda milli jsiru ġenituri minħabba restrizzjonijiet kbar f'dik li kienet il-liġi dwar il-protezzjoni tal-embrijun se jkollhom possibilità akbar li jsiru ġenituri. Ftit minuti biss wara li ttieħed il-vot, akkumpanjat mid-deputati kollha tal-Gvern, il-Prim Ministru Joseph Muscat laqa dan il-pass u fisser kif issa aktar persuni tista' tingħatalhom l-opportunità li jsiru ġenituri. Sodisfatti ħafna illi dak illi wedna lill-poplu bil-manifest elettorali tagħna li l-poplu vota li jinsab issa f'liġi. Liġi li ddaħħal l-ugwaljanza li ma żommx is-sistema diskriminatorja li kellna qabel bil-liġi ta' qabel tal-IVF fejn m'għadniex niddiskriminaw kontra nisa waħedhom, m'għadniex niddiskriminaw kontra nisa ta' età ikbar, m'għadniex niddiskriminaw kontra persuni li qegħdin f'relazzjoni tal-istess sess. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn sostna kif minkejja li fl-aħħar snin twildu 127 tarbija permezz tal-IVF, kien hemm 400 koppja oħra li ċ-ċikli tagħhom ma rnexxewx u bis-saħħa ta' dawn l-emendi se jerġa' jingħatalhom iċ-ċans li jsirilhom ċiklu ieħor. Dr. Fearn qal li minkejja li kien hemm vot b'saħħtu favur l-emendi, il-Gvern xorta ikkonsulta mal-partijiet ikkonċernati. Il-Gvern anke wara laqat mal-President kien lest jisma' jitkellem u jbiddel fejn meħtieġ dwar punti validi li saru wara konsultazzjoni wiesa' inkluż mal-Oppożizzjoni li spiċċat ivvotat kontra proposti tagħha stess u nies oħrajn. Kellna komunikat minn numru ta' qdiet mhux governattivi li wkoll tawna xi suġġerimenti bqajna ħarsu lejhom. Ma jfissirx li kull suġġeriment billi jkollna kull proposta rridu naħduha. Hemm uħud li ma naqblux magħhom. Pereżempju kellna proposta dawn li ġranet minn waħda mill-laqdiet illi hija kontra l-emendi tal-IVF illi qalulna biex innaqsu l-embryo freezing nagħmlu miżati għolin. Xi tfisser? Tfisser din il-proposta li kellna l-bieraħ l-ewla illi min jiflaħ jħallas jagħmlu l-embryo freezing min ma jiflaħx ma jħallas. Kif mistenni, id-deputati tal-Oppożizzjoni fin-nuqqas ta' Marlin Farrugia ivvotaw kontra dawn l-emendi li jagħmlu l-liġi tal-IVF konformi mal-aqwa prattiċi xjentifiċi u neħħew id-diskriminazzjoni kontra n-nisa single u persuni LGBTIQ. F'dan id-dibattitu li ħan numru ta' ġimgħat spikkaw l-inkonsistenzi tad-deputati nazzjonalisti hekk kif fil-Parlament ħadu qatta bla ħabel kontra proposti li tresqu minnhom u mdaħla fil-liġi tal-2012. Fost dawn kien hemm l-ifriżar tal-embrijuni, ħaġa li l-liġi mfassla minnhom kienet tippermetti li ssir fil-laboratorji tal-IVF ta' Mater Dei.